22 ta' Settembru San Ignazju minn Santja, Presbiteru għex bejn l-1679 u l-1770. Ignazju Balocco tilef lil missieru meta kellu biss 7 snin u ħaħsibu qassis qaddis. Meta kiber huwa sar qassis u ingħaqad mal-Kapuċċini ta' 30 sena. Huwa għamilha ta' sagristan, ta' maestru tan novizzi, ta' kappillan militari, kien infittex ħafna bħala konfessur u kien mitlub jagħti ħafna konferenzi spiritwali. Darba missjonarju fil-Kongo kiteb lill-Patri Ignazju biex jitlob għalih għaliex kellu xi mard f'għajnejh li kien se jġelu jħalli l-Kongo. Il-Beatu talab li il-mard tal-missjonarju jieħdu hu għaliex hu kien ta' ftit siwi. Għajnejn il-missjonarju fiequ, iżda Patri Ignazju ma baqax fil-kariga tiegħu għax għajnejh tant tarqu li ma setax jaqra aktar, għalkemm aktar il-qudiem huwa fieq bl-għajnuna tat-tobba f'Turin. Ignazju irnexxielu jirbaħ ir-rispett tal-ħbieb u l-edewwa tiegħu bil-kura sagramentari u spiritwali li tom kif ukoll bil-kura medika li hu amministralu. Kif intemmet il-gwerra, irritorna għal ħajja regolari ta' Capuchin Hill. Imbagħad ingħata il-kompitu ta' konfessur u għalliem reliġjuż lil lajċ irġiel u kien f'dan ix-xogħol li seta' jkompli juri l-imħabba tiegħu għal ħutu. Dan kien evidenti minħabba li ma kienx jaħsibha darbtejn biex jagħti daqqatit meta kien jara l-ħtieġa. Meta xjaħ kien jiddedika ħin biex iżur il-morda u l-foqra tal-belt ta' Turin. Eluf kienu jmorru biħġarhom lejn Capuchin Hill ta' kuljum biex jirċievu l-barka minn għandu jew biex jisimgħu kelma ta' faraġġ. Saħħtu bdiet tħallih u beda jipprepara għal-mewt. Il-Patri xwejjaħ tant maħbub mit mewta qaddisa u straħ fis-sliem fit-22 ta' Settembru tas-sena 1770 fl-età ta' 91 sena. Kien ilu mal-Kapuċċini għal 54 sena. Miet fama tal-mirakli f'jum li hu stess kien ħabbar minn qabel. Kien iddikjarat beatu mill-Papa Pawlu VI fi 17 ta' April tas-sena 1966 u qaddis mill-Papa San Giovanni Pawlu II fit-19 ta' Mejju tas-sena 2002. Dan li ġej huwa id-diskors li qal il-Papa San Giovanni Pawlu II fl-okkażjoni tal-kanonizzazzjoni ta' Ignazju ta' Santja. Is-saċerdot Kapuċċin Ignazju ta' Santja għex b'mod uniku il-missjoni li jaħfer id-nubiet u li jkun ta' gwida għal bosta irġiel u nisa fit-triq tal-perfezzjoni evanġelika, għall-imħabba ta' Kristu u biex javvanza aktar malaj fil-perfezzjoni evanġelika huwa mexa fuq il-passi tal-fqir ta' Assisi. Fil-Pjemonte ta' żmienu, Ignazju ta' Santja kien missier, konfessur, konsulent u għalliem ta' ħafna saċerdoti reliġjużi u lajċi li fittxew il-gwida għaqlija u imdawla tiegħu. Anki llum huwa jkompli jfakkar lil kulħadd dwar il-valuri tal-faqar, tas-sempliċità u ta' ħajja Kristjana awtentika. Imma x'għandi nagħmel biex inkun qed ngħix ħajja Kristjana awtentika? Dawn li ġejjin huma xi suġġerimenti. Ammetti. Ammetti li mingħajr Kristu ma tista' tagħmel xejn. Jiena d-dilja, intom il-friej, jgħid Ġesu, min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Ġwanni kapitlu 15 vers 5. Int li qed taqra ma tista' tagħmel xejn mingħajr il-mulej. Allura ammettija, ejda, emmina. Inti m'għandek ħila tagħmel xejn sinifikanti jew ta' valur etern jew ta' kwalunkwe valur spiritwali mingħajr Kristu. Itlob,
Jekk taċċetta li ma tista' tagħmel xejn, għid o Alla enni, itolbu u taqalaw għal Ġesu. M'għandekx għax ma titlobx. Sejjaħli f'jum id-dwejjaq. Allura staqsi lil Mulej għal-libertà minn dak li hu tiegħek. Għatini l-libertà, għatini ħsibijiet tiegħek, għatini emozzjonijiet awtentiċi, ipproteġini milli nisbalja jew inħawwat lil ħaddieħor. Nitolbok biex dak kollu li nagħmel ikun imqanqal mill-ħidma tal-Ispirtu tiegħek ġewwa fija. Afda lill-Alla li wieħed li jagħmel xi ħaġa dwar is-sitwazzjoni tal-ħajja tiegħek. Afda li kull sitwazzjoni li darba tajtu lilu se jieħu kontroll fuqha hu. Int min-naħa tiegħek għamel il-parti tiegħek, għejn ruħek biex Alla jgħinek. Imma wara li tkun għamilt l-istajt fiċ-ċirkustanzi u bil-limiti tiegħek, afda r-riżultati bħala ir-rieda ta' Alla għalik. Afda li hu jaf x'għandu jażillek u ftakar li int ma tistax tleħħaq ma' erfu u ma' imħabtu lejk. Għalhekk Alla qed jgħidlek, la tibżax għax miegħek jien, la titħassibx għax Alla tiegħek jien, jiena inwettqek, jiena ngħinek. Jien għandi l-ħila infawrek kull xorta ta' barka, hekk li dejjem u f'kollox ikollok kull ma hu biżżejjed għalik u jibqalek ukoll għal kull opra tajba. Jien Alla tiegħek li nimlik b'kull ġid fil-ħtieġa tiegħek, għalhekk inti għandek temmen f'dawn il-wediet li Alla għamel miegħek u tafdaħ li ser iwettaqhom bl-aħjar mod. Aġixxi b'ubbidjenza għall-kelma ta' Alla filwaqt li tistenna li Alla jaġixxi fik u permezz tal-aġir tiegħek biex ikunu preċiżi l-aġir tiegħu. Aħna naħdmu u hu jaħdem fl-istess ħin. Aħdmu is-salvazzjoni tagħkom jgħid San Pawl, allura aħna nagħmlu l-azzjoni, aħna l-atturi u Alla huwa li jwettaq il-miraklu tal-grazzja tiegħu fina u fl-oħrajn. Irringrazzja, imbagħad finalment meta tkun għamil dan kollu ta' fuq, irringrazzja lil Alla għal kolunkwa ħaġa tajba. Irringrazzja lilu u għatih glorja, ejdlu grazzi dejjem. Imma iċ-ċavetta, il-fulkru, f'din is-senkwenza naħseb li huwa il-punt tal-fiduċja. Fiduċja fl-għajnuna imweda minn Alla, u dan ifisser li wieħed jgħix bil-fidi fil-grazzi futuri li Alla wiegħed li jagħtina. Ifisser nintelqu fih danu bħalma jintelqu tfal żgħar. Dan huwa l-ammetti, itlob, afda, aġixxi u rringrazzja. U dan huwa dak li naħseb li tfisser li tgħix bl-Ispirtu u timxi bil-fidi fl-Ispirtu u taħdem is-salvazzjoni tiegħek. U b'dan il-mod li tkun qed tgħix verament ħajja Kristjana awtentika, kifex il-Qaddiż tal-lum Injazju ta' Santja. Talba. O Alla li tista' kollox u etern, li rrid li n-natura tagħna l-bnedmin tiġi imġedda bl-ubbidjenza li tikkompensa dak li tlifna bil-gburija. Atina li qattalbu l-eżempju ta' dan is-saċerdot Qaddiż Injazju, aħna nkunu dejjem lesti li noqogħdu għar-rieda tiegħek la darba int tallimna li din hija l-bidu tas-salvazzjoni tagħna. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.